Għal sen oħra il-gvern qed ikun ta' spalla għal pazjenti għawċin li jinżlu fi sptarijiet f'Malta biex jieħdu il-kura primarjament dawk li jkollhom bżonn trattament tal-kanċer jew xi operazzjoni maġġuri. Fi żmien diffiċli għal pazjenti u anke l-qraba tagħhom, il-gvern jidħol biex itaffim il-piżijiet finanzjarji għal din il-kura f'Malta u għalhekk jissussidja kemm it-trasport kif ukoll l-akkomodazzjoni li tinkera f'Malta. Fil-fatt ċifri li kiseb One News juru kif is-sena li għaddiet ġew mejjuna 68 pazjent għawċi. Tkellimna mal-Ministru Għawdex Clint Camilleri li tenna l-impenn tal-Gvern biex ikompli jnied inizjattivi u skemi finanzjarji simili. Sena li għaddiet propju għenna xejn anqas minn 68 persuna li kellhom bżonn imorru l-isptarijiet Malta jew viċa versa għal xi intervent jew ieħor fejn il-Ministru Għawdex ikun qed jgħinhom b'numru ta' grants inkluż it-trasport kif ukoll anke akkomodazzjoni kemm għall-pazjent kif ukoll għal persuna li tkun qed tikkompanjah u dan propju sabiex nagħmlu l-ħajja kemm jista' jkun aktar faċli f'dawn il-momenti delikati. U jibqa' l-impenn tal-Gvern b'mod in ġenerali li nibqgħu npoġġu s-saħħa tal-poplu tagħna fuq qudiemnet kif għamilna fil-passat u kif ukoll beħsiebna nagħmlu fil-futur b'aktar proġetti ambizzjużi għas-saħħa tal-poplu tagħna.